Direttorju, na nisimaw xie 3 snin issa dal-famuż direttorju, dan il-direttorju huwa importanti, mhix banejda jien, għaliex jgħin lil min ikun qiegħed jagħżel lil dawn il-nisa li jkollu iktar mod faċli. Aħna qatt m'għandniex l-Old Girls Network jiena ngħid bħalma hemm l-Old Boys Network illi hemm bżonn xi ħadd iva dakin l-iskola jappoġġo ngħidu li. Mela għandna bżonn dan id-direttorju fejn inti jkollok in-nies min huma, in-nisa min huma fix x'inhu s-settur tagħhom, x'inhi l-esperjenza tagħhom biex issir aktar faċli sabiex meta jiġu biex jinħatru dawn il-bordijiet li jina ngħid kulħadd, kull min imexxi intrapriża xi ħaġa fil-dipartimenti tal-gvern għandu jkun hemm kopja tiegħu sabiex inkunu nafu dawn in-nisa fejn qegħdin.